Il-prezz tal-gass fuq livell Ewropew naqas drastikament wara li fil-Mediterran kien hemm rekord ta' bastimenti li ssuplixxew lill-portijiet Ewropej. Tantu hekk li pajjiżi bħal Renju Unit tant iffrankaw flus mill-gass mixtri fil-pajjiż li l-Gvern Ingliż naqqas it-tariffi tal-enerġija għall-konsumaturi. Fil-fatt f'dan il-pajjiż il-prezz tal-gass tant baxxa li issa jinsab fl-aktar livell baxx fl-aħħar 10 snin wara li kien hemm wasliet ta' diversi bastimenti mill-Istati Uniti, ir-Russja u l-Qatar. Iżda f'pajjiżna fejn suppost qed nużaw il-power station il-ġdida li taħdem bil-gass u li tant jiftaħar biha l-Gvern Laburista jidher li mhux se tmissna l-istess xorti. Dan għaliex meta l-Gvern Laburista għażel l-elettrogass rabat ukoll il-pajjiżna li jixtri l-gass mingħand is-sokar wara diskussjonijiet li nżammu fil-moħħbi. B'dan il-ftehim iffirmat fl-2015 pajjiżna ntrabat li jixtri l-gass għal prezz fiss ta' 9 € kull unit jew differenza ta' kważi $6 Amerikani u nofs bejn dak li qed inħallsu aħna u l-prezz internazzjonali bħalissa. Il-medja tal-prezz ta' kull unit ta' gass fl-2019 kienet ta' $4.81. F'Novembru, il-prezz internazzjonali tal-gass saħansitra kien 37.69% anqas minn dak ta' sena ilu. Iżda minkejja li pajjiżna qed iħallas aktar mid-doppju għal kull unit ta' gass, meta nkixef dan il-ftehim sigriet il-Ministru Konrad Mizzi kien ftaħar bih għax qal li l-importanti u li jkollna kontinwità ta' provvista. Wara li mijiet ta' eluf ta' dokumenti ġew illikjati mill-konsorzju tal-Electrogas li ntażlet biex tibni l-power station u tmexxija, sar magħruf li b'dan il-ftehim il-poplu Malti wawċi qed jitlef għexieren ta' miljuni ta' euro. U dan it-telf għandu jibqa' jippersisti anke għaliex il-Gvern Laburista rabat lil pajjiżna b'ftehim li sar bejn l-elettrogass u s-sokar għal valur ta' $1 biljun Amerikan u li jibqa' validu u jorbotna għal 10 snin. Il-ftehim ifisser ukoll li irrelevanti minn kemm jorħos il-prezz tal-gass fuq livell internazzjonali l Malta tkun marbuta li tonfoq €131.6 miljun f'gass mingħand elettrogass. Sissa, jekk wieħed iqabbel il-prezz internazzjonali tal-gass u dak li ħallasna f'Malta, il-Gvern Malti ħareġ mit-taxxi tal-poplu Malti wawċi aktar minn $90 miljun Amerikan aktar mill-medja tal-prezz fl-Unjoni Ewropea. Power station tal-gass tinsab ukoll fiċ-ċentru tal-kontroversja mill-ġdid wara li semmit fil-qorti bħala waħda mir-raġunijiet probabbli li allegatament waslu għall-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Dan hekk kif Jorgen Fenek akkużat b'kompliċità f'dan l-assassinju huwa wieħed mis-sidien tal-kumpanija Electrogas li ntażlet biex tibni u tmexxi din il-power station.